F'Malta qed issir konferenza li fiha qed ikun diskuss l-ewwel abbozz tal-istrateġija l-ġdida għal zvilup sostenibbli fil-Mediterran. Palissa pajjiżna għandu l presidenza tal-Kummissjoni Mediterranja għall-iżvilupp sostenibbli huwa għalhekk li l-konferenza qed issirawn. L-abbozz ta' din l-istrateġija jindirizza temi bħal rizorsi naturali, il-klima, l-ikel, il-baħar, il-kosta u l-iżvilupp rurali. Il-Ministru għall-Ambjent li obbrinkat għall li din il-konferenza trid isservi ta' Katalista biex ikun hemm bidla fid-direzzjoni għall-ambjent għawn enfasit l-ħtieġa li mid-diskussjoni wieħed jaddi għall-implementazzjoni. Brinkat temjiet li biex madwar il-Mediterran l-ambjent ikun wieħed b'saħħtu bsaħtu, emżon is-sem ta' kullħat, il-gvern, is-settur privat u anke l-publiku. Publiku li kun imħedġet ċiħuħsib l-ambjent anke permezz ta' ambasċaturi li kunu nis publiċi li jistaw iservu ta' eżempju. F'pajizna ija ira l oskoli għal din is-sena għanda dan l-unur. Din id-darba l-award li naħseb li li ġimoti li li biex jiena nati eżempju tajjeb biex ħattijħor nispali li ħobb l ambientu ukoll koll jihdu iktar sibu u jgħatu iktar importanza li l-ajxin sostenibli. U l-ħsib tajra u li tużal l-mużika taħħa biex il messag jasal b ktar iktar effettiv. Xejn mu konklus, imma nasa pil-iva f'xi konċerti u um, forsi f'xi videos, eccetera. Dil-idea tista, it-kan -it kam across.